F'templazzi bħal tal-lum madwar 23 parroċċa toħroġ l-istatwa ta' Kristur Xoxt għal purċissjoni. F'diversi lokalitajiet l-istatwa jgħidu li titlaq tiġri. Fil-lokalità fejn ninsabu aħna fir-Rabat ma tiġrix iżda din is-sena ħadet mixja twila mhux ħażin. Dan għaliex l-istatwa tal-Irxox tar-Rabat din is-sena għalqet 100 sena u għaldaqstant ħadet rotta itwal mis-soltu. Dwar dan tkellimna mal-arċiprit tal-lokal il-kanon kullu is-Suban. L-istatwa l-oħra kienet figura waħda, Kristur Xoxt waħdu, u din għandha diversi figuri kif qegħdin taraw. Kif qegħdin tiċċelebrawha b'mod speċjali l-100 sena? Le, din is-sena il-rotta tal-purċissjoni biddilnija biex tilħaq iktar nies, biex jgawduha iktar nies. Hija jiġifieri il-vara hija sabiħa biżżejjed biex titgawda anke s-sena kollha. Jiena naħseb li l-ikbar waħda bħala statwa tal-Irxox. Għalhekk ma nistgħux niġru biha. Festa bħal din tiġbed ħafna nies lejn irħula Maltin u Għawċin, iżda uħud saħansitra jaqsmu l-kontinenti biex jiċċelebrawha f'raħal twelidhom. Bħal Pawlu Borċ li għalkemm jgħix l-Istati Uniti jinżel Malta jipparteċipa fil-purċissjoni tar-Rabat. Mort l-Amerika xi 39 sen ilu, ġejt 3 snin ilu u lebs minn tal-Apostli u xtaqt nerġa' niġi, tifhem u sa nibqa' minn issa u ħanibqgħu hekk sal-festa ta' San Pawl. Iżda l-festa li jiftakru dawk li huma ftit akbar fl-età hija differenti minn dik li naraw illum. Pronti kienu jagħmlu distinzjoni Lawrence Ċifaj u Piju Xerri li ilhom deċenni jinżlu għall-festa tal-Irxox tar-Rabat. Takar filgħodu fis-seba' ta' filgħodu kien joħorġu għadhom minn toroq oħra u issa llum mixi 30 kif italek is-Sur Xerri li jagħmluha differenti. Joħorġu wara l-quddiesa kantata u niżdu minn hawn isfel. Naturalment ma kienx hemm dawn il-personaġġi tal-lum daw żdiedu l-aħħar 20 sena. Qabel kienet kompetizzjoni issa tas-sagrament. Fratelli biss qabel kif. Kien ikun hawn nies, biex ma kienx ikun, ma kienx daqshekk involuta n-nies, kienet proċessjoni b'ħas-soltu solenni daħlet u spiċċa mal-lum. Kif qed taraw, inbidlu t-toroq u xorta n-nies toħroġ.